Għal bosta persuni li m'għandhomx il-passatemp tal-bini tal-mudelli dan id-delizzju jista' jidher bħala wieħed tedjanti, iżda dawk li jħobbu jqattaw ħinhom jibnu dawn il-mudelli realistiċi, dan il-passatemp joffri rilassament li ma bħalu. Fl-ewwel jum tal-esibizzjoni mtella mill-Assoċjazzjoni għall-Inġiniera tal-Mudelli l-AME, One News tkellem ma' wħud mid-dilettanti preżenti u ra bajnejh ir-riżultat ta' sigħat twal ta' ħidma fuq il-mudelli. Hawn wieħed seta' jara mijiet ta' mudelli realistiċi b'uħud minnhom jiċċalqu u oħrajn statiċi, iżda kollha kemm huma magħmulin b'dedikazzjoni kbira. Fost id-dilettanti kien hemm Horace Mikallef li tkellem magħna dwar wieħed mill-mudelli tiegħu, dak tal-USS Enterprise. Huwa spjega s-sinifikanza ta' dan il-vapur li huwa l-ewwel vapur tat-tip aircraft carrier nukleari. Meta mbagħad wieħed jitgħallem li dan il-mudell ġie mibni fuq medda ta' sentejn u Horace kien ilu jaħdem fuq għal 1785 siegħa, mhux ta' bxejn wieħed jistaġeb bid-dettalji metikolużi li fih. Huwa spjega li dan il-passatemp imur lil mis-sodisfazzjon li wieħed iħoss meta jlest il-mudell. Aħna ngħidulu l-passatemp tal-paċi l-scale modeling għax dejjem waħdek, tirrilassa qed tagħmel dak li tħobb. Aħna nħeġġu ġifieri li anke tfal żgħar jaqbdu dal-hobby. Huwa sodisfazzjon li tibni xi ħaġa, qed tara lesta, ġibtu l-wirja, jammiraw in-nies ix-xogħol tiegħek, qed tifhem nitilgħu barra wkoll nikkompjetu, tiltaqa' ma' nies u tagħmel ħbiberija ma' nies barranin u hekk esperjenzi ġodda. Jiena nirrakkomanda ħafna. Intant tkellem magħna wkoll Charles Mifsud, is-segretarju tal-AME, li bl-istess mod tkellem dwar dan id-delizzju b'passjoni. Jien naħseb li dan huwa kultant huwa forma ta' terapija. Kulħadd jgħaddi minn tensions ta' xogħol, kulħadd jiġi għajjil mix-xogħol jew miex ikun qed jagħmel. Illum nitkellmu ħafna fuq problemi mediċi, mentali jew affarijiet oħra. Niggarantilkom illi minna aħna l-membri li għandna dal-hobby għal ma tasbux li aħna għandna problemi mentali minn naħa l-oħra. Imma meta tibda tibni u tiddedika ruħek fuq mudell biex tlestih u tlestih sew, l-ammont ta' ħin li taħli biex tagħmlu sew, minn hemm toħroġ iċ-change. L-esibizzjoni hija bla ħlas u se tkun qed tittella sas-6 ta' Novembru fis-sala tal-Middle School tal-Kulleġġ San George Brega il-Bla tal-Bajda.